Numru ta' żgħażagħ temmew b'suċċess programm fuq bażi full-time ta' Aġenzija Żgħażagħ li għandu lan li jgħinhom jiżviluppaw il-ħiliet edukattivi lil hinn mill-bibien tal-iskola. Permezz ta' youth.inc, żgħażagħ ta' bejn is-sittax u l-21 sena qed ikunu aktar ippreparati għad-dinja tax-xogħol kompetittiva li hawn illum. Dan huwa rikonoxxut fil-livell wieħed, tnejn u tlieta tal-qafas Malti għal kwalifiki biex l-istudenti jiksbu ħiliet settorali differenti u tisħiħ fl-għarfien f'livelli differenti. Għal gradwazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ kien hemm preżenti s-Segretarju Parlamentari Grima li qal li l-programmi ta' dawn it-tip jitolbu lill-istudenti jikkommettu ruhom biex jispandu l-għarfien tagħhom barra mill-klassi, jiżviluppaw ħiliet għad-dinja tax-xogħol u anke joħolqu relazzjonijiet ġodda. Xi ħaġa sostnuta wkoll mill-gradwati. Il-youth.inc għamel impact ħafna f'ħajti, kif ukoll il-youth workers femuni ħafna hawnhekk u kelli opportunitajiet ħafna bħal Duke of Edinburgh u kienet diffiċli ma rnexxilli nasal fiha. U fil-ħajja l-qudiem di għenitni li mmur tajjeb man-nies u jekk ikolli xi ħaġa tqila naf li nasal għaliha. In youth.inc it was special because I grew, I have opportunity and I am off to one cause because I am creative. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.